Id-data ta' reġistrazzjoni għall-Student Advantage Scheme ġiet imġedda sa 2-17 ta' frar 2014. Ħabbru dan il-Meta u Microsoft Malta u qalu li n-numru ta' studenti li rreġistraw kien wieħed inkoraġġanti u għalhekk li qed tiġi estiża d-data tal-applikazzjoni biex aktar studenti ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema. Barra minn hekk kien hemm interess minn pajjiżi barranin f'din l-iskema tant li skont Microsoft diversi pajjiżi ikkuntattjawhom għall-informazzjoni dwar il-proċess li adottat Malta biex daħlet din l-iskema. Permezz tal-Student Advantage Scheme l-istudenti se jkunu jistgħu jużaw l-aħħar verżjoni tal-Microsoft Office 365 Pro Plus mingħajr l-ebda ħlas. Barra minn hekk l-istudenti se jibbenefikaw minn 25 GB ta' spazju online b'xejn fejn ikunu jistgħu jissejvjaw ix-xogħol tagħhom. Il-valur totali ta' dan il-pakkett huwa ta' €99 għal kull student kull sena. L-istudenti li jattendu l-iskejjel tal-istat huma kollha eligibbli biex japplikaw kif ukoll hemm ammont ta' skejjel tal-Knisja u indipendenti li qed jipparteċipaw f'din l-iskema. F'dan l-istadju l-istudenti qegħdin biss jinformaw lil Meta u Microsoft li huma interessati f'din l-iskema. Aktar tard fi frar, Microsoft se jkunu qed jibagħtu email bid-dettalji tal-attivazzjoni u tal-installazzjoni.